L'album ilu in the making għal 6 snin, ġifiri, t-tat immaġina kem ġraw affarijiet u fil-ħajja ta' kulħadd u kem pal-artisti t-izviluppa, x'inti minn ġurnata l-oħra t-izviluppa, għasab u għara, b'term ta' 6 snin, ġifiri li jispirana, aħna dejjem konna din nagħmlu l-mużika u dejjem trid tipproduċi l-mużika sabiex issemagħha lin-nies. Ġifiri inti tgħaddi mill-affarijiet tal-ħajja normali u trid tikteb fuqhom. Li jispirana biex nagħmlu dan l-album huwa sempliċement il-fatt li nħobbu nagħmlu l-mużika. Ovvjament bħala stil tribali huwa verament vast u għastista talqu f'kategorija partikolari jien dejjem meta jistaqsuna. Vera diffiċli biex tirrispondi għaw, dejjem ngħid fusion band. Bagħad tgħidu li ma fusion band is-soltu mhux jazz tkun, imma essenzjalment hija fusion band fis-sens ta' fusion għaliex tant hemm stili differenti li namalgamhom flimkien and we Mediterranean them, we Europeanize them, sabiex jinstemgħu iktar relatable għan-nies li jisimgħu l-mużika tagħna. Ukoll li x'aħna m'aħniex pereżempju mill-India jew mill-Afrika ġifieri sa ċertu punt biex tkun onesta bil-mużika trid tagħmilha tiegħek. U bħala band persi li daqshekk vasta hemm ħafna spazju sabiex tesperimenta ġifieri l-ispirazzjoni ma tieqaf qatt. M'għandekx kategorija waħda bħalma u l-pop jew il-heavy metal li kollhom ma sbieħu fihom tagħhom, però f'tagħna tant hemm varjetà li kollox jispirana, tista' literalment tesperimenta kull ħoss, anke bil-vuċi, pereżempju, tista' tagħmel kull ħoss li timmaġina u it fits. Eh, sabiħ tiegħu dal-album hija li b'xi mod erġajna morna lura back to our roots. Bl-album tribali li konna l-lonċajna fit 2006 li kellu suċċess kbira u Malta għal ħoss partikolari li kellu. Allura f'dal album b'xi mod erġajna morna lura għal dak il-ħoss li bdejna bih. Li hemm interessanti wkoll band members ġodda illum il-ġurnata minn kif bdejna l-vjaġġ tagħna. Allura meta jiġu band members ġodda jġibu l-enerġija u l-spark u l-vibration tagħhom. Allura hija xi ħaġa interessanti li mela hemm l-element ta' l-oriġini ta' tribali u hemm l-element ukoll ta' fejn nistgħu mmorru fil-futur bħala ħoss tal-grupp. Jiena naħseb dak kollox jirrifletti skont l-onestà, fis-sens li aħna dejjem ktibna mużika b'iktar mod onest possibbli. U naħseb da jirrifletti ħafna fil-pubbliku meta jiġi jismana, iħossu l-feeling li this is all about honest music and done from the soul. Allura naħseb illi bħalma kellna il-communication tajba u l-konnessjoni tajba fil-passat mal-pubbliku għad il-live performances, konvint li anka fil-futur ikonna l-istess ħaġa mal-pubbliku. Aħna wkoll meta nippreparaw ix-shows dejjem naħsbu fil-pubbliku. Meta nkunu qegħdin nirreħersjaw fil-kamra u nippreparaw ix-show dejjem ngħidu alright, mela l-pubbliku qiegħed hemm kif nistgħu ndaħluhom magħna biex ikunu parteċipi fiha. Minnum dorrijiet il-performances tagħna dejjem jaf li aħna dejjem noħorġu b'konsept, dejjem noħorġu b'tema. Għax aħna nħobbu lin-nies meta jiġu għall-kunċert, mhux jiġu għall-kunċert biss, imma jgħixu esperjenza. They live a beautiful experience. Għall-irbatullu li għandna xi ħaġa li ilna ħafna naħdmu fuqha, nixtiequ naħsbu naħdmu b'element viżiv. Il-mużika tagħna nemmnu li tmur tajjeb bl-aspett viżiv. Illum il-ġurnata il-visuals għamlu avanzi kbar. Qegħdin naħdmu ma' Gerald u Ismael li huma bravi immens f'dan il-ġeneru tal-visuals. Allura żgur li minn ħa jiġi esperjenza tax-show illi ninkoraġixxu n-nies biex jaħsbu qabel għax it-teatru Greek fih il-limitazzjonijiet tiegħu kemm jidħlu nies. Allura ninkoraġixxu n-nies biex jaħsbu għat-tikis minn qabel għax żgur li ħa tkun xi ħaġa li ħa tibqa' fil-portofolju ta' tribali għal ħafna snin.